Din Star, il-kelba li fl-aħħar jiem kienet l-aktar annimal popolari f'Malta. Din Star ukoll. Imma meta nstabet mitfuna ħajja b'ferita kbira f'rasha. Kif tidher f'dan ir-ritratt? Iva, xi ħadd sparala u difina ħajja. Star kienet tfadlilha ftit sigħat biss ħajja. L-istorja ta' Star bdiet wara li persuna jew persuni mhux magħrufa marru benajsa, sparaw lil Star u wara difnuha ħajja. Dan Gianni, uffiċjal mill-Animal Welfare. Gianni jirrakkonta kif flimkien ma' kollega tiegħu kien mar fuq il-post u sabu lil Star mitfuna. Għada qed tieħu nnifs. U morna li miti ħalfar u aħna u deħlej ġalal għawek bdejna nisimaw il-krib u bdejna risqila il-krib. Gianni u l-kollega tiegħu jibdew ifittxu minn fejn ġej dan il-ħoss. Unduna l-hemm xi ħaġa taħt injama, kuna minn jama kbira, sokta siġra u mar biex jollihom fil-fatt u mara xejn. Kif niżel l-injama, raġa sama l-krib. Raġa olla l-injama u t-sokta s-siġra kbir u rajna geddu mżajr taħt fil-wiċċ tal-ħamrija u sibna li kienet il-kelba mitfuna. Iżda Gianni kien xokk kbira kif ra l-kelba Star f'dan l-istat. Il-fatt tiegħi li rajt il-Star jien jisu merder għalija kien, bdejn nimmaġina kas taqtil jisu xi bniedem uman hekk bdejn nistħajlu jien. Minkejja x-xokk li kellu, Gianni u sieħbu joħorġu l-Star mill-ħofra. Kella idea geddu ma' saqja marbutin, kelli daqxej ta' sikkejna qtajnihom biex kieku jista' tieħu nnifsu hekk u kxifniha minn ġat toqba. Wara operazzjoni li saret lil Star, dawn huma ċ-ċomp li nħarġula minn rasa. Kollu Star kella 40 ċomba f'rasa. Fl-aħħar jiem Star ġibdet l-interess minn madwar id-dinja, fost diversi mezzi tax-xandir internazzjonali li xandru din l-istorja fosthom CNN. Sky News saħansitra ġew Malta biex jirrapportaw din l-istorja. These animal welfare officers in Malta had been dealing with a separate case of an abandoned dog. Jenny Skatkuti, koordinatriċi tal-Animal Welfare, għaltinna li l-interess biex Star tiġi adottata kien kbir. Saħansitra kien hemm familji mhux Maltin li talbu biex jattottaw lil Star. Kelli madwar 60 domanda għal Star minn Malta, però kelli ħafna wkoll anke l-barra minn xtutna minn f'Awstralja, Spanja, Meksika u Brażil. Però jien għal dawn in-nies kollha ktibtilhom u fehmthom illi żgur li Star għandha tibqa' Malta u allura rajna li tkun ħaġa fair u ovvja li Star tiġi adottata f'pajjiżna ġo Malta. Jenny stappella biex dawk li xtaqgħu jaddottaw lil Star issa jaddottaw pet ieħor minn dawk li l-Animal Welfare issib abbandonati. Għall-annimali kollha li sibna aħna l-ammiri kollha ġbarnihom minn sitwazzjonijiet ta' trauma u ta' dwejjaq. Jiġifieri forsi huma ma rnexxilhomx jiksbu din l-attenzjoni kollha li ġabret magħha Star. Però ta' min itihom ċans ieħor bħal Star u ġveru u ntuhom ħajja ġdida ġol ħafna familji Maltin li jħobbu veru l-annimali. Jenny stajt li dan il-każ ħoloq kuxjenza dwar il-moħqrija fuq l-annimali. Star kellha tkun dik il-kelba li ġabet il-kulħadd fuq l-istess linja kontra l-moħqrija tal-annimali. Aħna klieb oħrajn stressjati nsibu ta' kuljum, ma jfissirx ovvjament li l-maġġoranza tan-nies jaħqru l-klieb taw jaħqru l-annimali, jiena li jiġri ovvjament li xi ħaġa kera tinstema' aktar. Kellha tkun Star ukoll biex taqla iktar furur u ġveru li tgħid li jisma' il-pieni qegħdin hemm però mhumiex biżżejjed. Jiena dejjem ngħid li nippreferi nuża l-edukazzjoni u nagħlem it-tfal, però sfortunatament ma nistgħux nilħqu l kulħadd b'dan il-mod. Ġifieri fejn ma tasalx edukazzjoni sfortunatament jaslu l-pieni u ġveru. Waqt li Star tkompli tirkupra fiċ-ċentru ta' San Franġisk f'Taqali, niltaqgħu ma' Star Life dalwaqt fis-sala ta' Xaraba.